Jesmond Muriet jgħid li dak li qed jonfoq il-Gvern mill-fondi tiegħu illum fuq it-toroq huwa l-istess ammont ta' dak li kien jonfoq snin ilu minkejja li l-karozzi żdiedu u allura hemm bżonn ħafna aktar manutenzjoni. L-eks Ministru Nazzjonalista jikkritika l-fatt li l-Gvern mhux qed jalloka l-flus li hemm bżonn għat-toroq. Il-problema ta' din pajjiż huwa li jisu fil-politika tagħna għadna ma rrealizzajniex li dak li qed nonfqu mhuwiex biżżejjed għal dak li għandna bżonn. Mhux biss il-Gvern mhux qed jalloka l-flus li hemm bżonn għat-toroq, iżda wkoll il-flus li qed jintużaw għal patching jgħid Jesmond Muriet daqs li kieku intremew. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Stanley Portelli qal li mill-2003 sal-lum intefqu 180 miljun euro fuq it-toroq. Iżda mistoqsijajt kemm hemm pjanati flus biex jiġu rranġati t-toroq ma kienx fil-pożizzjoni li jirrispondi. Transport Malta għandha tkalkolu kemm hemm bżonn flus biex jiġu rranġati t-toroq ta' Malta? Kalkulu holistiku m'għandniex. Il-kellim ewlieni laburista l-infrastruttura Charles Buħaġar jgħid li hemm bżonn pjan holistiku mill-Gvern kemm fil-każ ta' toroq li jaqgħu taħt Transport Malta u kemm toroq responsabilità tal-kunsilli lokali. Waħda affarijiet li du jsiru jiena ngħid jekk irridu wkoll nagħtu każ dan is-settur huwa li reclassification tat-toroq. ċertu toroq inħoss li fidej Transport Malta. Kunsilli, there is no way li daħ jirranġawhom.